Il-Pulizija jidher li issa bdiet investiga għaliex il-konsulent tal-gaming Josef Gallia ma ġiex arrestat f'Malta u tħalla jitlaq mill-pajjiż diversi drabi minkejja li kien suġġett għal mandat ta' arrest Ewropew. Dan qalu fil-Parlament il-Ministru Byron Camilleri li huwa responsabbli mill-intern għal domanda li saret lum id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami fejn saqsa kif Josef Gallia tħalla joħroġ mill-pajjiż biex isifer flimkien mal-ex Prim Ministru ta' pajjiżna Joseph Muscat meta fil-konfront ta' Gallia kien hemm arrest warrant Ewropew. Fil-Parlament intqal li jekk mill-investigazzjoni riżulta li kien hemm xi nuqqas se jkunu qed jittieħdu l-passi kollha meħtieġa iżda l-Ministru ma tax aktar dettalji. Għal domanda oħra lill Ministru tal-Intern dwar min kien qiegħed imexxi dawn l-investigazzjonijiet baqgħet ma ngħatat l-ebda tweġiba għal mistoqsijiet li saru mid-deputati Mark Anthony Sammut u Karla Aquilina, il-Ministru Camilleri qal biss li ma jidħolx fl-investigazzjonijiet għalkemm stqar li huwa tkellem mal-Kummissarju tal-Pulizija u qed issir investigazzjoni tenna li jekk jirriżulta li hemm xi passi jittieħdu, allura se jkunu qed jittieħdu.